Il-ġimgħa filgħodu fil-Workers' Memorial Building il-Belt Valletta, il-Prim Ministru Robert Abela kien milquh mit-tmexxija tal-General Workers Union waqt li għatta pensjonanti wieġbu biħġarhom mas-sejħa tal-Partit Laburista għal rally għall-anzjani. F'diskors ieħor eċċellenti, il-Prim Ministru Robert Abela beda biex jirringrazzja lill-anzjani ta' kull suċċess u kisba li kellu pajjiżna bis-saħħa tagħhom. Tenna li ta' qabilna dejjem kienu sodi f'kull deċiżjoni li ħadu favur is-sewwa. L-anzjani kienu minn ta' qoddim biex bdew il-proċess ta' bidla u għaldaqstant Dr. Abela wiegħed li l-Partit Laburista dejjem ħajkun wara l-anzjani u dejjem ħajsibuh magħhom u warajhom. Il-Prim Ministru Abela semma li l-anzjani dejjem huma fil-qalb tal-Partit Laburista u sa mill-2013 dejjem kien ta' spalla għalihom billi kull sena ta' żieda wara oħra fil-pensjonijiet. Semma kemm it-tisħiħ fil-pensjonijiet għall-Partit Laburista dejjem kienu priorità u għarrefera d-determinazzjoni tal-Gvern immexxi minnu li kompli jsaħħaħ il-pensjonijiet. Dwar l-inflazzjoni u meta fl-aħħar xhur dimdet tollirasa sew, Abela semma l-ħolqien tal-mekkaniżmu ġdid kontra l-għoli tal-ħajja, miżura bla preċedent fil-budget li minna qed igawdu 20,000 ta' familji u anzjani b'ċekk ta' bejn il-€100 u l-€1,500 lil dawk l-aktar fil-bżonn u fil-klassi medja. Robert Abela fakkar ukoll fl-inizjattiva stabbilta fuq 450 prodott tal-ikel sal-budget li ġej u jekk hemm bżonn lilin ukoll. Dwar din l-inizjattiva l-Partit Nazzjonalista kien qal li l-Gvern ħoloq mekkaniżmu perikolus ħafna u li jekk jingħata l-fiduċja mill-poplu saħansitra ineħħieh. Din hija l-filosofija tal-Partit Nazzjonalista tenna Dr. Abela. Dwar is-sussidju fuq id-dawl u l-fuels, il-Prim Ministru mill-ġdid fakkar kif taħt Gonzi PN kull darba li kien jola l-prezz tas-suq internazzjonali kien jola il-prezz f'Malta u kien saħansitra jola bid-doppju ta' barra. Għal dawn ir-raġunijiet u ħafna oħrajn, il-Prim Ministru qal li kulħadd għandu jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Għajnuni ħankompli ngħinkom ħalli l-Partit Laburista ikompli jkun it-tarka għall-anzjani u għaż-żgħir. Temm jgħid Robert Abela.